Il-Multa Union of Teachers qed tinawgura offiċini ġodda f'Għawdex permezz ta' wirja bis-sem tal-istudenti fl-Iskola tal-Arti li tagħmel parti mill-Kulleġġ Mikil Anton Fassalli. It-tim tagħna iltaqa' ma' Vincent Caruana, kap tal-iskola fi ħdan dan il-kulleġġ. Ħala skola nagħmlu parti mill-Kulleġġ Mikil Anton Fassalli li huwa kulleġġ li jispeċjalizza fl-arti viżiva u performattiva. Bħala skola aħna din based ġewwa x-Xewkija u nofru courses fl-arti, il-mużika, drama u sfin. Fil-moment ma għandna 1100 student li jattendu wieħed jew aktar mill-korsijiet li aħna nofru. U xi ftit żmien ilu ġajna kuntattjati mill-President tal-M.U.T. Marco Bonnici sabiex nagħmlu esibizzjoni fil-premises tagħhom il-ġdid li inawguraw reċentament ġewwa Għawdex. U deċidejna li nagħmlu wirja b'xogħlijiet mill-Printmaking Studio tagħna. Ix-xogħlijiet li għandna fil-wirja ivarjaw minn inċiżjoni, linocuts u anke monoprints. Tekniki li l-istudenti jużaw huma bħal etching, aquatint, soft ground, mezzo tint u anke dry point. Ħaġa importanti matul il-classes li jsiru tal-printmaking edukaw lill-istudenti x'inhi original print u il-proċess li hawn warajja. Li kull print hija tiġi printjata hemm bliedejn u kull print hija unika. Aħna fil-fatt għadna kemm inawgurajna l-proġett tagħna ta' uffiċċju ġodda tal-MUT Għawdex, kien proġett li ilu għaddej numru ta' snin issa. U issa għandna finalment l-ispazju ideali u utli ħafna biex nistgħu nagħtu servizz ġewwa Għawdex. Aħna ovvjament is-servizzi tagħna bħala trade union huma kemm Malta u kemm Għawdex u għaldaqstant kien hemm il-ħtieġa li jkollna anke l-bażi tagħna ġewwa Għawdex u issa finalment nistgħu noffru dak is-servizz. L-ispazju li għandna Għawdex huwa spazju li huwa flessibbli ħafna wkoll. Saħan sitra fil-fatt diġa nawgurajna wirja ta' arti viżiva u jista' jkun spazju wkoll li ħajkun qed jintuża anke fix-xhur u snin li ġejjin għall-istessanijiet biex nesponu xogħlijiet ta' studenti u xogħlijiet anke ta' artisti għawċi. L-uffiċċju tagħna jinsabu r-Rabat, Victoria, fil-fatt jinsabu viċin ħafna ta' Pjazza Sabina. Min jixtieq ovvjament jikkuntattjana jista' jċempel l-MUT, nkun nistgħu ovvjament naqduh kemm permezz tal-uffiċċju tagħna hemmhekk Għawdex u anke fl-uffiċċju tagħna li għandna Malta.